Arawna, Aroma Kitchen din il-ġima, jiena, masħabi Manuel u Erin, xassajru intom? Ej, din 90 sassajru l-ewwel. Jiena ħansajjar insalata ta' ċanga bil-guacamole u għandi l-ħut b'insalata wkoll tal-mango u l-arnit. Jiena għandi żewġ deserti Halloween, għandna il-triple chocolate mousse, kif ukoll għandna il-almond and chocolate tahini treats hemmhekk. U inti Aaron? Jiena tobhom id-donuts għandi riċetta ta' malajrdaw. Ta' donuts. Ta' malajr. Imbagħad għandi soppa tal-arnit din id-darba. Tajjeb, ma tinsewx Arawna din il-ġimgħa għal program mimni b'riċetti Aroma Kitchen.